Kompli l-maratona ġbir ta' fondi Oħloq Tbissima li qed issir biex wieħed mhux biss jgħin nies foqra f'pajjiżi barranin, iżda wkoll il-tfal Maltin li għal xi raġuni jew oħra ikollhom iħallu l-familji tagħhom u jingħaqdu ma' tfal oħra li jgħixu f'Dar San Giuseppe f'Santa Venera. Is-sibt filgħodu l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius żar din il-maratona fejn hemm biex jimtlew il-kaxxi li fiż-żmien li ġej se jkunu qed jintbagħtu f'pajjiżi foqra. Net News kellem mad-direttur tal-istess dar Father Louis Mallija li qalilna dwar il-ħidma li ssir f'din id-dar fejn iqogħdu 15-il tifel b'diffikultajiet varji. Noħolqu ambjent ta' familja mod biex ngħidu hekk naturali fis-sens m'hemmx riġidità, ġifieri l-programm tagħhom bħal kull tfal oħrajn. L-iskola, jiġu lura, għandhom min juħsibhom, norganizzaw ħafna attivitajiet biex għalihom ikunu interessanti li jitalmu jżidu x'nafien. Intom l-opportunitajiet kollha għandhom bżonn biex ikunu ma' tfal oħrajn, insomma. So, l-idea tagħna hija li b'ħafna dinjità u b'ħafna rispett, ovvjament bl-standards kollha ta' safety li jeżistu, aħna ntuhom post fejn jgħixu u jikbru. Tul iż-żjara tiegħu waqt il-maratona, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius tkellem ma' Father Louis dwar il-ħidma kontinwa li ssir f'din id-dar, filwaqt li fakkar li b'xorti tajba ngħixu f'pajjiż żgħir b'qalb kbira li tinfirex ma' diversi pajjiżi barranin. U dwar dawk il-Maltin li jmorru barra f'pajjiżi foqra biex jgħinu, Father Louis spjegalna s-sodisfazzjon li jħossu meta jagħmlu hekk. L-idea tagħna ovvjament fil-missjoni hija attività kbira ħafna, għax inti tkun ma' komunitajiet li għandhom bżonn skejjel, li għandhom bżonn kliniċi, li għandhom bżonn ċentri, li għandhom bżonn ovvjament il-Knisja u x'nafin, u da kollu huwa parti minn attività kbira li trid ħafna għajnuna. So matul is-snin, pereżempju dis-sena għalaqna 50 sena il-Peru. Bnejna ħafna komunitajiet mix-xejn imbnew u hemm kważi stabiliti sew. Il-maratona Oħloq Tbissima bdiet il-ġimgħa u tintemm il-ħadd 22 ta' Lulju. Siltiet minn din il-maratona jixxandru fuq Net Television.